Nsellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għall-aħħar riflessjoni tat-tieni serje kwarta mal-kelma. Serje li fiha aħna terraqna fil-paġni tal-Vanġelu skont San Mark. Rajna ftit l-eżorċiżmi ta' Ġesu, il-fejqan ta' Ġesu, il-mirakli li jagħmel Ġesu. U fl-aħħar erba' riflessjonijiet inkluża din ġibna quddiem għajnejna xi paraboli ta' Ġesu li nsibu fl-istess Vanġelu skont San Mark. Jekk tiftakru tajjeb fl-aħħar riflessjoni tagħna rajna lil Ġesu jisħet fil-veru sens tal-kelma dik is-siġra tat-tin u aħna għedna dik is-siġra saret espressjoni ta' tant nies ta' żmienu illi m'emmnux li Ġesu kien l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba tagħna għall-bnedmin. Hekk illum naqbdu l-aħħar parabola illi nsibu fil-Vanġelu skont San Mark. Hija l-parabola tal-għalqa u l-bdiewa li tinsisti wkoll fuq in-nuqqas ta' fidi. Ġesu illi jsejjaħ bnedmin ġodda biex jidħlu jaħdmu fl-għalqa ta' dwili tiegħu u jagħmlu l-frott, u frott abbundanti. Imma qabel ma naqraw is-silta tal-kelma talla ejjew nużaw dik it-talba sabiħa illi użajna dejjem miktuba mill-Qaddis Papa Ġvanni Pawlu II fit-tmiem l-enċiklika tiegħu fuq l-Ispirtu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja. Ma dejjem l-Ispirtu Santu illi jenna niflu il-paġni tal-kelma talla biex irabbu l-eruq fina, jikbru u jagħmlu il-frott. Spiritu Qaddis, inti l-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int spiritu ta' sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja, Spiritu Qaddis. Taħt il-Vanġelu skont San Mark passoltu fil-kapitlu 12 mill-vers 1 sal-vers 12. Hija l-aħħar parabola li nsibu fil-Vanġelu skont San Mark. Ġesu beda jkellimhom bil-paraboli. Kien hemm raġel li ħawwel għalqa ta' dwieli, tella ħajta sejjieħ madwarha, ħaffer masar fiha, bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa. U sifer fart oħra. Meta wasal iż-żmien bagħad għaddej għand dawk il-bdiewa biex jiġborlu minn għandhom is-sem li kien imislilu mill-frott u l-għalqa. Iżduma qabduh sawtuh u batuh lura idu fidu. Reġa' batilhom għaddej ieħor u lil dan ukoll taf fuq rasu u ġibu ruħhom ħażin ħafna miegħu. Batilhom ieħor u lil dan qatluh hekk ukoll bosta oħrajn li xi wħud minnhom sawtuhom u lil xi oħrajn qatluhom. Kien baqalu wieħed ieħor ibnu l-Għażiż. Fl-aħħar batilhom lilu. Min ibni jistħu qal iżda dawk il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom. Ara l-werriet. Ejjew noqtluh u l-wirt tiegħu jaqa' fuqna. Qabduh u qatluh u xaħtuh barra mill-għalqa. X'jagħmel sit l-għalqa? Jiġi u jreqret il-bdiewa u l-għalqa jqabbilha lil ħadd ieħor. Anqas din l-iskrittura ma qrajtu il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna u ma ridu kieku jaqbduh taħt idejhom. Għax fehmu li dik il-parabola kien qala għalihom. Imma beżgħu min-nies u għalhekk ħallewh u telqu. Il-parabola tal-għalqa ta' dwieli. Interessanti illi
Kważi kważi nistgħu ngħidu li din il-parabola tiġbor fiha l-istorja tas-salvazzjoni kollha tal-Antik Testament sal-persuna u l-ħidma u l-opra ta' Ġesu. Ix-xbija tal-għalqa ta' dwieli kienet xbija komuni ħafna fl-Iskrittura, għalhekk il-kittieb u l-Fariżej u kull min kien qed jisma' lil Ġesu probabbilment mal-ewwel fehm x'kien qed jgħid Ġesu. Fl-Antik Testament l-għalqa ta' dwieli kien il-poplu il-magħżul, mhux l-ewwel darba li l-profeti, bħal pereżempju il-profeta Isaija, il-profeta Eżekiel, kienu jħobbu jqablu l-poplu l-magħżul bħala għalqa ta' dwieli. Bħalma l-bidwi jindokra minn qalbu l-għalqa ta' dwieli biex din tagħti l-frott u mbagħad minnha joħroġ l-inbit li jferraħ il-qalb tal-bniedem, daqshekk ieħor għall-profeti Alla jindokra il-poplu tiegħu. Ma sfortunatament anki fil-kitbiet profetiċi id-dwieli, l-għalqa ta' dwieli mhux dejjem għamlu il-frott. Mhux ta' b'xejn imbagħad fil-Vanġelu skont San Ġwan fil-kapitlu 12 Ġesu jgħid jiena id-dilja vera u missieri il-bidwi. Bħalma l-poplu l-magħżul kien l-oġġett tal-imħabba tal-Alla fl-Antik Testament, hekk fil-Ġdid Testament Ġesu huwa l-iben il-għażiż li fih il-missier isir il-għaxqa tiegħu huwa d-dilja vera u hija vera għax Ġesu jagħti l-frott tal-fidwa permezz tal-mewt u tal-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. Imma lura ftit tal-parabola. Edna li l-għalqa ta' dwieli kienet xbija tal-poplu l-magħżul. Poplu x-xurtjat, poplu magħżul, mhux għax għamel xi ħaġa mertu tiegħu, imma x'Alla ħabbu u ried jinseġ l-istorja ta' mħabbtu, l-istorja tas-salvazzjoni propju fil-qalb u fil-ġrajiet storiċi ta' dan il-poplu għażiż, illi bħalna mhux dejjem ikkorrisponda għall-imħabba ta' Alla. Allura meta Ġesu jgħid illi sit il-għalqa iqabbilha lil xi bdiewa li jindukraw l-għalqa, imma meta bagħtilhom il-messaġġiera ittorturawhom, ippersegwitawhom, qatluhom, u meta bagħtilhom lill-ibnu l-għażiż qatluh barra l-għalqa, tiswa tifakkarna nerġa' ngħid l-istorja tas-salvazzjoni. Alla li kien bagħat il-profeti tiegħu, il-messaġġiera tiegħu li ħafna drabi ma ġewx milquha, il-missier li fil-milja ta' żmien jibgħat lil Ġesu ibnu l-għażiż, illi però minn ħafna ma ġiex aċċettat. Tant illi kif jgħid l-awtur sagru tal-ittra lil Lut kellu jmut barra l-ħitan tal-belt. Għalhekk Ġesu fil-parabola jgħid min ibni għażiż jistħu jgħid is-sit, iżda dawk bdew jgħidu ara l-werriet ejjew noqtluh u l-wirt tiegħu jaqa' fuqna. Qabduh u qatluh u xertuh barra mill-għalqa. Isu bħal donnu Ġesu b'din il-parabola qed iħabbar il-passjoni kifra tiegħu, il-mewt tiegħu, li mbagħad kellha tisbokka fir-rebħa tal-qawmien minn bejn l-imwiet. U għalhekk Ġesu jikkwota s-salm il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Meta mmur fuq il-Kalvarju, in-nies ngħidilhom hawnhekk kien hawn barriera fi żmien Ġesu. Il-Kalvarju kien biċċa blata mhix tajba biex tinqata'. Hija l-ġebla li warbu l-bennejja. Imma li saret il-ġebla tax-xewka. Li fuqha Ġesu jissalla imut biex jifdina mill-mewt, mid-dnub u mix-xitan bis-saħħa wkoll tal-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. Parabola mela li Ġesu jispjega l-istorja tas-salvazzjoni, ir-rifjut bl-infedeltà tal-poplu tiegħu, ir-rifjut tal-kelma tal-profeti, li ġew persegwitati u xi kultant anki maqtula, storja tas-salvazzjoni li tasal
fil-li sit l-għalqa l-missier jibat ibnu l-Aziz li sfortunatament ukoll jiġi maqtul barra l-għalqa. Imma l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejha. Femuha din il-parabola. Femuha sewwa għaliex kif smajna San Mark jagħlaq b'dan il-kumment huma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom għax fehmu li dik il-parabola kien għala għalihom. Imma beżgħu min-nies u għalhekk ħallewh u telgħu. Jista' jkun li nistgħu anki bħalma nagħmlu dejjem inħallu din il-parabola iddawwal il-ħajja tagħna. Aħna l-għalqa tal-mulej, aħna d-disċipli ta' Ġesu, il-missier jindukrana biex nagħmlu l-frott. Jixtieq li aħna skont il-kelma ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Ġwan nibqgħu marbutin mad-dilja vera biex nagħmlu l-frott u l-frott tagħna jibqa'. Ibqgħu fija u jiena fikom, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn, jgħid Ġesu, kif il-fera ma tistax tagħmel il-frott jekk hija maqtuha mid-dila daqshekk ieħor aħna mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Alla ħabna, Alla jħobbna permezz ta' Ġesu. Kemm nilqgħu il-messaġġiera tal-Alla, kemm nilqgħu l-ispirazzjonijiet sbieħ li xi kultant il-mulej jibatilna fil-mixja tagħna ta' konverżjoni u fil-mixja tagħna ta' ħbiberija miegħu. Tgħid hemm mumenti li fihom nirrifjutaw il-kelma, nirrifjutaw il-persuna li ben il-Aziz. Ekku, din hija parabola li biha Ġesu mhux biss jagħti tagħlima fuq l-istorja tas-salvazzjoni, imma biha jixprunana biex aħna nikbru fl-imħabba tiegħu. Aħna l-oġġett tal-imħabba, l-missier iħobbna daqs li kieku l-isbaħ għalqa tad-dwieli tiegħu. Il-missier permezz ta' Ġesu, permezz tal-għaqda tagħna miegħu jixtieq illi nagħmlu l-frott u l-frott tagħna jibqa'. Jalla din il-kelma, jiena nżid il-kelmiet kollha tal-Vanġelu li mmeditajna fuq San Mark, jalla jkomplu jixprunawna u jkabruna fit-triq tad-dixxepolat u anki fil-mixja tagħna kontinwa ta' konverżjoni. Naħseb ikun f'waqtu illi f'qalbna nirringrazzjaw lill-mulej għad-don tal-Vanġelu skont San Mark illi f'dawn l-aħħar 4 xhur, f'dawn l-aħħar 16 ġimgħa akkumpanjana fir-riflessjoni tagħna. Jalla Ġesu kif ippreżentat minn San Mark b'mod daqshekk sempliċi imma tant sabiħ u b'mod drammatiku. Jenna nikbru fil-għarfien tagħna tal-persuna ta' Ġesu biex inħobbuh dejjem aktar u biex nimxu warajh b'entużjażmu ikbar. Jalla il-Vanġelu ta' San Mark li akkumpanjana matul dawn is-16 ġimgħa ikun Vanġelu li jkompli jdawwalna biex għal dik il-mistoqsija li kemm il-darba smajna tirrepeti ruħha fil-Vanġelu minu dan, minu Ġesu. Aħna nwieġbu maċ-ċenturjon taħt is-salib dan huwa tassew li ben tagħna. Jalla l-kelma li rriflettejna fuqha skont San Mark tkompli tonġorna, tkompli taġilna, tkompli tiffurmana, tkompli ddawwalna biex verament nibqgħu marbutin ma' dak illi nerġa' ngħid huwa tassew li ben Alla li ħabna u ta' ruħu għalina. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna matul dawn il-ġimgħat jekk Alla jrid niltaqgħu fit-tielet serje kwarta mal-kelma. Il-mulej jagħtikom is-slim u nsellem.